Nilqawkom il-lejla s-saħwa ġewwa River of Love, Gloria l-Mulej. Il-lejla nixtieq ngħidilkom kelma biex tlestu il-ġogi taħalkom għax ħanomodu biċċa laħma tajba. Nixtieq number one qabel ma nibda il-Martin jaħdejja sieħbi. Għax il-lejla għandna testimonjanza. Halleluja, ħafna drabi testimonjanzi ma npoġġuhomx fuq il-YouTube, imma naħseb testimonjanza bħal din hemm ħafna li għandhom bżonn nisimgħuha, mhux għax l-oħrajn le, u hemm ħafna wkoll. Brother Martin, ngħidilna daqsxejn, brother, x'għamel miegħek il-Mulej dil-aħħar ftit jiem. Għamel mikrofon ma ħalek għax ma nisimgħu sieħbi. L-ewwel nixtieq nirringrazzja l-Mulej ta' kull met jagħmel miegħi tal-ħelsien li tuni. Amen. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Minn nur it-tnejla u pastor ma stajx naqra l-kelma, niġi biex niftaħ il-Bibja u hekk jaqbduni n-nervi. Kienu ħajabduk in-nervi issa. U nitkellem ma laħwa u hekk u kien hemm tnejn minnhom. Bdejt ngħidilhom ma nistgħux naqra l-kelma, qed jaqbduna ħafna nervi, rabja, xaba ġenġa moħħ insomma. U għadda tnejn għadda l-bieraħ u wasal dellej li ħriġna minnu. U dullejla għadda daħħalt l-umm l-ewwel u mbagħad dħalt jien fis-sidda. U wara ftit hekk marra ftit għajni bija, għaddit forsi sija jew ma nafx kemm u bdejt inħess preżenza ġal-kamra. Preżenza ħażina. Ħażina u kera ħafna. U bad nitqelleb ġa s-sidda newde naqra ħireġ minni minn kollhom kien is-sidda ta' taħt fuq. U Mattew din hekk nura ġi tnejn. Jisem ġiġbal għal suf. Figuri kien ħafna. Jisem ġiġbal għal suf. U bdew jiġu f'ħin minnhom jiġu jisem gjur li jridu jikluni, imma ma setewx imissuni. Amen. Halleluja. Ma setewx imissuni. U ġejt f'sensija minn dik tal-irqat hekk, ħadd l-awtorità f'isem Ġesu Kristu u telqu u rqat xi 3 sigħat jew inqas. U qomt għan xraba u hekk u mort sa toilet. Ġifieri inti użajt l-awtorità tiegħek li għandek f'Ġesu Kristu u keċċejthom. Li titgħallem il-kelma. Milli tgħallimt minn Amen, lele tajjeb ma jimpurtax. U jiena sejjer lura, bdejt nisma' l-ommi tokrob. L-ommok tokrob, tingħid ġifieri bil-bluġieħ. Biex tokrob ommi mara ta' kastik mara rabbit familja ta' 8, batit ħafna u mixxi mara li ħatejdlek għajma. Ma tagħmilx ħaġa faċli. Dik il-kelma. Dak il-ħin iġġenniti. Panikjajt ħafna. Għaxajt l-ommok miġuwa. U nxift, għaskonna f'xan aqbat nagħmel. La rġajt labtu xejn. Mort bil-qiegħda fil-kċina nitlob u bdejt neħel kull darba neħel. U hemm għandna channel fil-Facebook insomma. U għedt il-ħuti fuqu. Biex jitolbu fuq, biex jitolbu għalik. Kien hemm wieħed mill-aħwa partikolari ma nafx nistax insemmi ismu. Għax tnejjem aħwa. Tlieta semmek lili. Imma da tnejjem. Wieħed minnhom, hija semmi inti semmi ħadd tal-issa. Għati buna ħanatu glorja biss il-Ġesu. U għetlu għandi bżonn nittalbu għalma minn somma Alla ħnitlob għalek issa stess. Amen. Issa sadal-ħin għaddej, sadattant għaddej il-ħin lej fil-ħodu sewa. Fil-ħodu kmini. L-4 ta' fil-ħodu, l-4 l-4 Wow. Miexi l-alloċ. U xħinet il-dalbra għalla ħnitlob għalek issa stess. Amen. U talab u żgur ġifieri u mbagħad bat li bdil-speaker tal-mobile. Talab miegħek fuq il-telefon. Imma bat li t-talba u. Bat lek it-talba barra. U ftit wara rajta bil-qiegħda batlu għetlu ġuqu mat bil-qiegħda f'isem Ġesu Kristu. U raġat takset. ċempilli brader ieħor kienu suru xi 6 neqes kwart jew 5 u nofs ma nafx kien sar eżatt. ċempilli dal-brader. U qed ngħidlu hekk u hekk mu, imma sadattant jiena l-ħaqtet il-brader ieħor il-daw taċ-ċenel insomma u beda ġej it-talb ġifieri. Tal-grupp, amen. Beda ġej it-talb
Amen. U kif da mhix normali li nċemplu dawk il-ħinijiet aħna. Sewa. Għax dak il-ħin tqum għax-xogħol normalment. Sewa. U kif sibt il-miss kollha xu ċempelu qataħ, taft l-opportunità ċempiltlu għalli x'għandna. Qedlu hekk u hekk mu. Għalli ħanitla nagħli fil-klieb ma ngħid għalli u niġi nitlob fuqha. Okay. Qedlu napprezza ħafna jien. Amen. U l-lum ma qatt ngħidilha xejn. U sadottant suru xis-seba' u kwartek. U ċempilli għalli wasalt kużi ħdejk. Qedlu hemm mum tittiġi. Uħriġ nistenni barra. U ġie sadattant ommi maku sa tokrob għax kienet muġuwa ħafna fin-nofs ta' dara hekk. U daħal fuqha hekk. Ommi jisa kienet ilha tafu żmien laqatu għax ommi ferriħija u hekk. Thank God. Daħal talab fuqha. U bdejt naraħ wiċċa jinbidel u jitieħu pjaċir. Amen. Imma baqgħet fis-sodda mottija hekk. Sewa. Għalli għajjima minn hemm għalli dik ħatqum għalli dik l-esna għalli. Amen. Halleluja. Għatlu mhux ħaniġbidha, għatlu issa tirranġa waħedha. Amen. Tirranġa wieħed. Self-service. Għaxek nixbidha, ommi ġar nus, fem trus jibsa. Okay. Tgħidli ħanoqgħotaw. Sewa. U ħallejt hemm u ġie talab fuq fil-kċina, għammidni bl-Ispirtu Santu, ġifieri ġbidha. Talab mija kull ċifejt l-Ispirtu Santu. Bida ħiereġ ħafna għalaq minni jekk U beda l-mela jmissek ħafna. ħassejta ħafna. Amen. U talab ġal kamra tiegħi u jgħetlu fejn rajt. Daw il-ġiġ balalis. Halleluja. Grazzi mulej. U tlabna ġaddur killa ġal flet. Amen. Biex ġara. U għalli għalli ġirid umur nintaqa ma brader ieħor biex nitlob fuqu. Amen. U sadattant dommi baqgħet fis-sidda. Amen. U wassaltu sal-bib. Dħalt fejn ummi ġajt niġri, qedtilha nagħmellek naqa' kafja. Qalt li u għamilli bala kafja ibni. Mort għamiltila bala kafja u sadattant qed nistenna l-ħin isir jien. Isni jinsejtu l-moment. Qed nistenna l-ħin isir biex inċempilla t-tabib. Sewa. Ara kif nkunu warjerjati. Miġnun. Kif aħna nkunu warjerjati mhux inbiss. Jekk ma sakemm aħna nġeddu femitna. Amen. U ħadtila l-kafja. U qed nipprepara ruħi jien kif ħanisqijula u sabaħu dal-am. Imma tħammur nagħmel kafa għalija l-ewwel. Morta xalt il-kitla, arġajt xalt il-kitla biex għamil kafa għalija, it-tawwal tek konsiba bil-qiegħda fuq is-sidda. Amen. ċempiltlu, jitlu diġu umma bil-qiegħda, ma kienet ġuġu umma bil-qiegħda dal-boħra wara l-messaġġ. Amen. Għalli dik ħatqum. Amen. U xorbot il-kafja, qedtela nagħmellek ieħor qelt li le. Dħalt sal-uffiċċju fil-ħodu. Sewa. U kif tħadd tal-uffiċċju ċempilt. Għax testimonjanzi hemm tnejn. Ir-ran ġejja bada. Qed nitkellem ma' tifel toħti u qed jgħidli x'ġaral. Sewa. Ġara t-tifel toħlek, mhux ħatejdlu għalissa, sewa. U qed ngħidlu x'ġara lili. U fid-daqqa jien nisma' l-karkur, tlub. Tisma' passi. Il-karkur tumber. Il-karkur damma. Ma kienx waħdu l-karkur imma. Bil-karkur il-veri. Etlu huma tinnanna klien, huma tinnanna. Osa jinksaħtek, tara nistu hekk. ċempilt il-liħor mala, jetlu huma tmissidda mill-ewwel. Alleluja. Miroklu kbir. Ġifieri ommok għamet minn dak l-ġieħ kbir. Weħeda. Bil-qawwa tal-mulej wara li ġifet it-tal. Amen. Għarġajna morna fl-ċina, għettila ħanamillek kafja ħanċempel it-tabib, ħassallaħ moħħok, sadottant. Sewa. Sura ġit minn jaw nofs. Ġvinta xorta kellek f'moħħok ċempel it-tabib. Għafolja t-tabib kien tiġaġi. Kien ġilek barru ħetta. Ma tira t-tabib liħor fejn tħallas. Xingrek ma tħallas ġaħat ġamma ġit-tabib bizzajiet. Għed li lex, ċempel it-tabib. Għed li tlaqaxxu, għed li għaxin mandi xejn. Amen. Amen. U li ma għalilkom xlaħu il-brother li wara jitkellem għal kuġin tiegħu u 7 mill-membri tal-familja tiegħu taw ħajjithom kollha lil mulej. Halleluja, glorja lil mulej. Grazzi Ġessu. Aħwa komplu dan huwa x-xogħol tal-Vanġelu. Amen. Aħna fi Kristu għandna nkunu ir-risposta ta' din id-dinja. Amen aħwa. Arblu għasew dik. Omodu għasew.
Morru fl-ewwel Tessalonikin kapitlu 5. L-ewwel Tessalonikin kapitlu 5 llum ħankompli is-seba' lezzjoni. Is-seba' lezzjoni, seba' talima fuq l-ispirtu, ir-ruħ u l-ġisem. Kulħadd jgħid warajja jiena spirtu. Għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Il-biċċa kbira tan-nies madwar id-dinja, inkluż anke bosta nsara, anke qabel ma bdejt nistudja l-kelma u nisma' t-talim sħiħ, kont naħseb li aħna ġisem u ruħ. Ma ħanaraw l-iskrittura l-ħafna minnkom ħataraw l-ewwel darba u xogħod minnkom ħanerġa' nfakkarkom, aħna l-Bibja tgħidlek li aħna 3 in 1. Meta qedtilkom ukoll daw l-aħħar ftit ġimgħat qedtilkom li aħna qisna isimgħu ifhimuni sewwa, ta' tifhmunix ħażin. Peress li aħna spirtu għandna ruħ u ngħixu f'ġisem, aħna tlieta f'wieħed. Qed tifhmu aħna tlieta f'wieħed. U li kun ngħidlek jiena int min int? X'qed tkun? X'inhi d-diskrizzjoni tiegħek? Li kun ngħidlek jiena int min int? X'inhi d-diskrizzjoni tiegħek? Bir-risposta tiegħek jiena ħaninduna jekk intix bniedem spiritwali jew bniedem karnali. Issa dik biss mhux biżejjed, għax inti tista' tkun itgħallimt ir-risposta bħal pappagallu xorta tkun karnali. Sewwa, imma inti l-ħajja tiegħek tgħixha mill-liema perspettiva tal-ispirtu, tar-ruħ jew tal-ġisem. Kif tiddilja ma' din il-ħajja? Mill-punt di vista tal-ġisem, tar-ruħ jew tal-ispirtu. Il-min jien propja, kulħadd jgħidlek, il-min jien propja, who I am really is the spirit. Who I am really is the spirit. My soul is what I possess and what I have and what I carry. My body, qed ngħidhom bl-Ingliż għax iduru jinspjegaw ruhom naqra bl-Ingliż, imma titkellem bil-mod. My body is only the house where my spirit, or through which my spirit can operate on earth. Dal-ġisem jien għandi bżonnu għad-dinja biss, għal-ġinna m'għandek bżonnu. Spiritu mingħajr ġisem ma jgħix fuq id-dinja jekk mhux demonju jew anġlu. Imma spiritu mingħajr ġisem, bniedem mingħajr il-ġisem jgħix jew l-infern jew il-ġenna. Jiġifieri Hebrews 9:27. Il-moment kull persuna imut, immedjatament jiġi il-ġudizzju. U għalhekk inti immedjatament, once li tara għajnejk fiżikament fuq din in-naħa, tiftaħ għajnejk beraħ in-naħa l-oħra, jew għal eternità ta' turrur, jew għal eternità ta' għena fil-ġenna. Imma dal-ġisem għandna bżonnu għal din l-art. Ħoħsibu tajjeb. Għax mingħajr ma tistax taqdil l-Alla. Għad iridu nagħmlu lezzjonijiet sħaħ fuq il-ġisem. Semmejnieh ftit. Imma l-ġisem ma jridx il-ħajja ta' dejjem. Il-bniedem ġisem, the flesh part of me, ma jridx il-ħajja ta' dejjem. Dan il-ġisem mhux ħajdħol il-ġenna. Kont kellimtkom li l-ġisem li ħajdħol il-ġenna huwa l-ġisem glorious. Dan għadu mhux glorious. Anke jekk tmur il-ġim
u tikol dita tajjeb. Għadu mhux glorious. All right? Modi kif tista' tuħsibu iktar, ħalli tgawdi iktar u ħalli taqdi li Alla aħjar bih. Sewwa? Halleluja. Imela, l-ewwel Tessaloniki 5 din hija l-ċavetta kjave ngħidula aħna, l-iskrittura skjave, meta titkellem fuq dan is-suġġett. Vers 23, l-ewwel Tessaloniki kapitlu 5. U Alla taslim iqaddiskom, jon kella jikkonsagrakom, jon kella iwarrabkom għalih. F'kollox, kulħadd jgħid f'kollox. U jżomkom sħaħ bla mittifsa fl-ispirtu, fil-ruħ u fil-ġisem. Sama jiġi Sidna Ġesu Kristu. Din l-iskrittura waħda hemm ħafna nistgħu nagħmlu seminar fuq biss. Fuq biss. Nistgħu niddajsek tiegħuha fuq biss. Number 1, din l-iskrittura turini bl-aktar maċċar li jiena tlieta. Jiena spiritu għandi ruħ u ngħix ġisem. Però ħaġa oħra tgħidli li Alla ma jinteressax biss minni spiritualment, jinteressax minni inkluż fis-suke, fir-ruħ tiegħi, jiġifieri dik tilkom fil-lezzjoni ta' qabel, ir-ruħ, is-suke bil-Grik hija l-parti tiegħi dik li jgħidula l-emozzjonijiet tiegħi. Id-deċiżjonijiet tiegħi, ħafna bid-drabi naħduhom mill-erja tar-ruħ. Issa nidħol naqra fiha aktar illum. Il-feelings tiegħi hija l-erja tar-ruħ, l-erja tas-suke, soul bl-Ingliż. Dik ir-ruħ tiegħi hija li qed tiġi kontinwament immaturata. Issa dan il-messaġġ mhux għad-dinja, dan il-messaġġ huwa l-Knisja. Sewwa, għax jekk inti għadek ma twilidx minn ġdid, int mejjed, kaput, għadek taħt is-saħta, għadek tad-demonju u x-xitan huwa missierek. Imma l min huwa mweled minn ġdid, inti light transfer mis-saltna tad-dlam għas-saltna tad-dawl. Min iben id-demonju għal iben Alla tal-universu tal-kreazzjoni kollha. Halleluja. Sewwa, mela, li qed naraw f'din li Alla jinteressaħ li nkun sħiħ. Ismawni sewwa, tużawix barra mill-kuntest di. Infejjaq għaliex qed ngħidilkom barra mill-kuntest, għax l-ispirtu tiegħi ma jfiex. Li tfiq ir-ruħ u l-ġisem. L-ispirtu ma jfiex. L-ispirtu twilet mill-ġdid. Għalhekk meta jkun hemm dottrini, issa nifhimha ta' b'mod ġenerali. Jekk inti tisma' xi ħadd b'mod wiesa' jgħidlek we need spiritual healing, ngħidlek okay. Imma jekk qed nagħmlu issa skritturali, there is no spiritual healing. We don't get healed spiritually. Għaliex? Għax l-ispirtu tagħna huwa l-istess DNA ta' Alla. U Alla m'għandu bżonn ifiq. Infatti, believe it or not, meta Alla jopera fik, l-ewwel ma jidħol il-bib ta' aċċess huwa l-ispirtu. L-ispirtu tiegħek. Meta bniedem midneb ifiq, jiġifieri għadu mhux Kristjan, jiġifieri għadu mhux parti mill-patt, ifiq permezz tal-ħnina tal-mulej, imma ma jiddiljax ma l-ispirtu tiegħu għalhekk jiena ġieli qedtilkom biex niċċajta, imma teoloġikament korretta. Fejn hawn nies imorru healing service, ġisimhom ifiq imma ruħhom jew inkella l-ispirtu tagħhom għadu mejjed. Allura jmorru l-infern infejqa. Tittifmu l-kuntest. Allura meta inti issa bħala Kristjan, il-moment li inti twilit minn ġdid, issa għandek patt ma' Alla, u aħna nafu għal dak li ma studjajtux bdiet għal-muha sewwa, li tkollok patt fisser jkun ħaġa waħda ma'. This is big stuff, ta'. Dawn huwa affarijiet li moħħok jisplodilek ta' b'skrittura waħda. And by the way, dawn huma anke affarijiet li anke ċertu Kristjani ma jistgħux jifhmu. Xuħut minnhom ma jridux jifhmu. Qed tifhmu? Allora l-ispirtu tiegħi huwa mwieled fuq l-istess DNA
fuq l-istess natura ta' Alla. Amen? Ġwanni 3, aħna mwilda minn Alla, minn missier tas-sema, mis-sema, mwilda mill-ġdid, ġejjin minn fuq. Aqraw il-ktib tiegħi u meditaw sew jekk tridu. Il-Bibja mhux jekk tridu, bil-fors, jekk tikber. Imma ktib tiegħi jgħinkom f'dawn l-affarijiet li jismu twelid mismewwiet invadut mill-ġenna. Born from above, invaded by heaven. Jekk tridu taqraħ bl-Ingliż tista' tordnaħ fuq Amazon.com. Mela, di li tgħidli din l-iskrittura, apparti li aħna 3, imma Alla jinteressaħ li inti tkun whole, tafx tfisser il-kelma whole inti li ma naqsok xejn, ta? Li inti tkun perfett. Issa, tinsix li jiena perfett fl-erja tal-ispirtu, fl-erja tal-ruħ, dik hija s-subconscious, l-emozzjonijiet tiegħi, l-immaġinazzjoni tiegħi, il-feelings tiegħi, dik qiegħda fi proċess. Qed tifhmu? Fej Pawlu jgħidlek li jiena kontinwament I'm pressing on towards to, nsejt kif jgħidula bil-Malti. I'm pressing on to reach that goal. Issa, to reach something, you have to know what you're reaching for first. Mela, he knew what he was reaching for. Tifmu ġifiri, hemm level, hemm standard li Alla għandu għal-Kristjan matur. Infatti għal-Kristjan kollha. Ma peress li ħafna jibqgħu babies, għalkemm hija parti mill-wirt tagħhom imma ma jimaturawhomx, jibqgħu karnali. Issa karnali ma jfissirx għax inti tara l-pornografija minn filgħodu filgħaxija, jew għax tabil is-sess u għax tidaj, dak veru karnali. Imma karnali tfisser bniedem li huwa mmexxi bil-ġisem. U anka bniedem li huwa mmexxi bir-ruħ. Bis-sukke. Ħantik eżempju. Jekk inti pereżempju għaw min jgħidlek jiena Kristjan imma jiena taqbiżli. Mela għandu spirtu ta' ġgant u ruħ ta' baby. Għad baqalu ħafna xikber dak fl-erja ta' emozzjonijiet. Issa l-Kristjan li huwa mmexxi minn l-emozzjonijiet sewwa taqbiż li malajr, nedaj, ġili nfajjar xi waħda, u billi tidneb l-ewwel, dak huwa bniedem Kristjan karnali. Xorta tittoqgħod attent. Imma huwa teridu naslu għalija dik ukoll. Imma il-bniedem li jaġixxi jew fil-ġisem, il-ġisem x'inhu? Ħantu kemm eżempju tal-ġisem li forsi ħafna forsi ma jarawx li huwa ħażin quddiem il-mulej. Jekk inti jikkontrollak iċ-ċikkulata. Mela l-ewwel sess, l-ewwel pornografija u laqqas id-da, tikkontrollak ċikkulata. Inti ma tistax tara ċikkulata, tidejn il-friġġ dimja kollha biċ-ċikkulata, l-kabor biċ-ċikkulata. Għax kull darba jkollok inti x'għandek? Għandek problema ta' gula jgħidula. Sewwa? Issa, hija ħażina tieħu l-ċikkulata? U żgur li le. Imma jekk tikkontrollak, x'tħalli? Tħalli dan il-ġisem is-suma bil-Grik għax inti mhux għarruħek tikollha ċikkulata, tikollha għall-ġisem. Sewwa, mhux tikoll ċikkulata, ċikkulata tajba naqra l-ewwel u hemm ċikkulata wkoll iktar healthy, imma dik ħila dik dak mhux iċ-Ċina ma' Gordon Ġomman xi llejla. Sewwa. Sewwa, il-biċċa xogħol hija li aħna għandna 3 appetites. Everybody say it. I have 3 appetites. I have the appetite for God. I have the appetite for my emotions. And I have the appetite of the sumo body flesh. Which you feed the most will dominate your life. Which you feed the most will dominate your life. Dak li inti l-iktar titma jiddomina lek ħajtek. Għattifmu? Issa jena u inti kont għajtilkom dik l-istorja dal-badar ma kont mort l-Indja. U kont kelli konferenza ma ħafna pastors jekk alla jrid once li din tal-Covid blajna talla. U tolbu għax id-talb ta'kom jagħmel differenza. Blajna tal-mulej, once li blajna tal-mulej dal tal-Covid tgħaddi, nixtieq li nieħdu gruppi ta' missjoni il-Pakistan, l-Indja, l-Afrika fejn għandna missjonijiet diġà. Ikkalla jrid il-Pakistan ħa niftħu knisja hemmhekk aħwa. Qed nippreparaw in-nies biex tinfetaħ River of Love ġewwa l-Pakistan. Halleluja. Efmu, jiġifieri
Dal-Ministeru jekk Alla jrid Ġesu ma jiġix dal-waqt, ħankomplu nikbru. Għalhekk kemm importanti ibqgħu fl-unità tal-imħabba. Isma' ħanidkom xi ħaġa. Kemm minnkom tiftakru l-ewwel Korintin kapitlu 1, kapitlu 2, kapitlu 3. Tiftakruh hawn minnkom tiftakruhom dawk il-kapitli? Taf fuq xi jitkellem Pawlu dik? Hemmhekk jitkellem fuq il-karnalità tal-Kristjani u għax huma karnali hemm id-dużunità. Jiena mhux ħa nirreferi għal ħadd bismu, għaw Malta għandna ħafna pastors karnali. Qabli jiena, wkoll mhux qabli għandna dik il-kelma qabli, anke jiena għandi ħafna fuq xiex naħdem. Imma taf li s-sinjal ta' dużunità fi knisja hija sinjal ta' karnalità, jiġifieri m'hemmx maturità fi Kristu. Kontu tafu għadin intom? Morru għaraw l-ewwel, speċjalment l-ewwel Pietru, l-ewwel Korintin kapitlu 2 u 3. Insomma tista' taqruha 1, 2, 3. U tara kif Pawlu jċanfar il-Knisja għax hemm id-disgwid bejniethom, hemm id-diżunità bejniethom u qedilhom attaġixxu bħal nies karnali. Qed tifhmu? Allura ħanuħu opportunità minn dan il-messaġġ issa għax l-Ispirtu tal-Marja timexxini di biex ngħidha di. Intom River of Love, għalhekk Pawlu jgħid min hu mmexxi bil-Ispirtu Santu jaħdem għall-unità. Fimta di? Fej jgħidha di pastor, apparti li jgħidha fit-testament kollu, għax anke kienet ix-xewqa ta' Kristu. Imma Pawlu jgħidha bl-aktar mod speċifika f'Efesini kapitlu 4. Jgħid biex aħna nħabbru nkunu ħabbrika għall-unità bejnietna jekk vera nmexxina l-Ispirtu Santu. Mela fejn id-diviżjoni tirrenja, x'għandna? Mhux id-demonju biss, għandna nies karnali. Għandna nies karnali. Għandna nies li huma mmexxijin mhux b'moħħ Kristu li huwa imġeddet, imma b'moħħhom, bl-emozzjonijiet tagħhom, bil-punt di vista tiegħi, bl-opinjoni tiegħi, jew bil-ġisem. Tifhmu? Jiena mhux qed ngħidilkom li wasalt għax number 1 ħadd ma wasal, laqas dik hija l-verità assoluta. Imma kemm kelli jiena nagħlaq għajnejja biex imħabba għal for the sake to maintain unity in this church and even amongst other churches, kelli nitlob ma' nies li ma jaqblux miegħi. Jien forsi fuq ċertu fett ma naqbilx magħhom. Imma il-maturità taf x'tiġi? Meta jiena nagħżel li nirrispetta kun ħobbok xorta waħda, inti ħuħsib il-ministeru tiegħek. Jiena nieħuħsib il-ministeru li għalatani u x'qalna biex nagħmlu aktar il-mulej. Il-maturin, id-dak li huma matura, jimxu fl-imħabba. L-imħabba la hija tal-ġisem. U laqas hija tar-ruħ. L-imħabba hija tal-Ispirtu. Issa jekk inti lej il-mara tiegħek tħoss ċertu affarijiet, dak jax inti maħluq bħala raġel biex tħoss affarijiet lej martek jew il-mara lej żewġa. U hemm bżonn dak it-tip ta' ħass. Sewwa jekk spiċċalek il-ħass mhux għand tal-grows għand x'għamel dak il-ħass. Sewwa għand il-green grows għand tal-ħaxix. Imma insomma anyway, dak huwa ħass importanti fi żwieġ. Sewwa, imma laqqas dak ma jaqgħad iż-żwieġ. Jaqgħad koppja, jaqgħad poplu, jaqgħad knisja l-Ispirtu meta l-Knisja tkun sottomessa għall-Ispirtu Santu. Inti x'taħseb kieku l-Ispirtu Santu ħajġilek taqsam knisja? Ħataqsam l-aħwa, ħatkisser grupp, jew ħadd ikkritika pastor, jew ħadd ikkritika aħħuk. Issa naf li mhux ħanaqblu fuq kollox. Imma sew jiena uniku, inti uniku. Hemm differenzi bejnietna 100%. Imma nista' nħobbok xorta waħda u nirrispettak xorta waħda. Ejja. U min jasal li kapaċi jagħmel hekk dak ikun bniedem matur fl-ispirtu. Tifhmu? U għalhekk Pawlu jgħid ħabirku, ħallu l-Ispirtu Santu jaqgħadkom. Imma l-Ispirtu Santu jixtieq jaqgħad biss dawk li huma number 1 imwelda mill-ġdid. U huma iddominati mill-Ispirtu, mhux iddominati mill-emozzjoni. Qed tifhem? Mhux iddominati mill-ġisem. U għalhekk il-Kristjaneżmu xi kultant ngħidu
kemm diffiċli di triq tal-mulej. Ġili tettuwek, come on, kunu għenis. Kemm, użgħu li diffiċli. Mhix faċli. Għax ħanejdilkom, tinejdilkom parantasi li ħanejt. Il-mulej kien anfermana. Ma mhux vera ta' dik qed ngħidha jien hekk. Għax meta Alla ħalaq il-Kristjaneżmu, f'moħħu kellu l-ġenna, mhux l-art, id-dinja. Ħanerġa' ngħidha dik. Meta Alla ħalaq il-Kristjaneżmu, meta ħalqu l-Kristjaneżmu? Meta ġie Adamu u Eva. Xi tfisser Kristjaneżmu mela? Li tkun bħal Kristu. Min mexa fi ġnien magħhom? Il-Kristu. Mela meta Alla ħalaq il-Kristjaneżmu, li kellu f'moħħu mhux dinja mimlija ħmieġ, korruzzjoni, mibeda, disgwit, tajjir, gwerra. Dak mhux li kellu moħħu l-mule. Li kellu f'moħħu hija art, ġenna fuq l-art. U kreat nej li jisbħu lil Kristu b'ġisem. Allura spiċċajna ġid nub u spiċċajna frebus. Imma l-pjan Alla kien ġenna fuq l-art. Qed tipprovaw tifhmu l-kunċett. Għalhekk kien hawn insibuha diffiċli, għax parti minna tas-sema u parti minna ta' din l-art, xaħmit l-art. Allura hemm struggle. Imma jekk inti u jiena inħallu l-Ispirtu Santu jiddominali l-Ispirtu tiegħi, li suppost għandu tkun xi ħaġa faċli, għax l-Ispirtu tiegħi u l-Ispirtu Santu għandhom l-istess DNA, sewwa, u jindomina jekk l-emozzjoni tiegħi tgħidli jiena ma rridx inħares leħ tgħidlu le bil-kontra, ħobbu. Intaqa' miegħu, intaqa' magħha, għamillu l-ġid, għamilha l-ġid. Għax hekk l-Ispirtu Santu ħajjilek. Min jgħajrek, mhux kompli għajru. Min jagħmel xi video kontra tiegħek fuq YouTube u jaħsbu li huma tal-mulej, dawn huma maħħudin ipposseduti mid-demonju, mix-xitan u laqqas jafu kemm karnali u lil Alla laqqas xammewh. Mela l-Ispirtu Santu ħajjilek biex m'għandek l-affarijiet. Qed tifhmuha? Qed tifhmuha? Halleluja. Grazzi mulej. Thank you Jesus. Morru fil-ktib ta' Efesin, din hija skrittura nwiedkom jekk timmeditaw fuqha ftit sigħat fuqha tifqalkom moħħkom. Mela, ismawni, jiena u inti dan qed titkellem biss għal Kristjani dawk li huma vera mwilda mill-ġdid, mhux għax huma reliġjużi. Mux dak li għadhom qed ibennuh u jgħidu l-ħin kollu bambin dilaw minn nieżel, u mbagħad kif taqbiżilhom jgħidu ħaq. Isammu ħażat imbagħad it-titlu tgħulu tajjeb. Sewwa? Mela, Efesin kapitlu 4. Kulħadd jgħidha jiena spiritu, għandi ruħ u ngħix ġo ġisem. Jiena nagħżel jien spiritu jien nażel li nħalli l-spiritu Alla fl-spiritu tiegħi jiddominali ruħi u ġismi. Meta tasal f'dak il-punt, mhux qed ngħidlek li tasal ġifieri f'perfezzjoni f'dawk li tlieta, ġifieri meta tasal f'dik il-punt, inti tkun il-ħaqt Kristjan matur. Mela x'għandna? Għandna roxma ta' Kristjani fuq pulpti. Jattakkaw Kristjani oħrajn bisimhom, mhumiex maturi, huma karnali. Għandna Kristjani li jagħmlu videos, jagħmlu posts, jgħidu praise the Lord, għabli bil-Bibja f'idejhom, imma jikkritikaw nies tal-mulej. Mela huma Kristjani, jekk huma Kristjani, infatti ma nemmix li huma Kristjani, huma karnali. Il-ħasra hija forsi d-dinja taħsibhom li huma Kristjani qalu praise the Lord, jew għandhom Bibja f'idejhom. Inti m'hemmx tara f'ħad is-siġra? Mill-fru. Tista' siġra tajba tagħmel frott ħażin. U l-frott tajjeb faċli tarfu għax il-frott tajjeb jagħmlu Ġesu. Allura l-frott tajjeb tiegħi jrid jiġbaħ il ta' Ġesu, jekk ma jiġbaħx il ta' Ġesu mhux tajjeb. Tajjeb mhux għax inti tgħidlu tajjeb jew għax jiena ngħidlu tajjeb, għax il-mument li nara l-frott ta' Ġesu jaħdem fik illallu men ġbarka fih dak ir-raġel, jew ġbarka fih dik il-mara. Dak Ġesu jagħmel. Dak Ġesu jagħmel. Ara dak qed ifakkarni b'Ġesu. L-aġir tiegħu qed jagħmel bħal Ġesu. Kliemu qed jitkellem bħal Ġesu. Jiena mhux qed ngħidlek il-ħażin ma ngħidulux ħażin. Il-ħażin tgħidlu ħażin. Imma
Nħab kemm minn darbetta di il-bnidem tmissuqat. Għax il-bnidem għadu f'mixja ta' fejda, ta' fidwa. Ħadd minna ma wasal. Qed tifhmu aħwahi. Halleluja. Issa Efesin kapitlu 4, vers 24. Ftit ilu forsi daw l-aħwa jarawni lejla qalu li qed jarawni. Insellmilkom mhux ħanidilkom bisimkom. Imma ġew kellmu żewġ aħwa fuq challenges, sfidi li għaddew mill-komunità tagħhom. Mawx komunità ta' di sfidi. Ħan iftaħar naqra fis-sens mod tajjeb x'għedtilhom għandhom jagħmlu. Number 1 dejjem timxi bl-imħabba. Ma tistax inti tgħid li jien Kristjan u tattakka l-lider tiegħek. Ftakar, ħanirgħom il-Kristjaneżmu ta' kemm isir faċli meta inti tagħmel daw l-erba' ittri ara. WWJD. What would Jesus do? Għal dawk li intom għaddejjin minn biża bħalissa. What would Jesus do? Għal dawk li intom ma tistgħux taħfru. What would Jesus do? Jesus lives in your spirit. The mighty, glorious Savior that was raised from the dead. Il-Salvatur glorious Ġesu Kristu jammar fl-Ispirtu tiegħek. Ma mlebda skuża lija għalik li ngħidu ma nistax, ma nħossix. Naħseb naħjar nibdew nġibu ħassa hawnhekk. Nżommuha fil-frisa, bro. Biex ma tiġi ħadd jgħidli għax ma nħossix, ngħidlu ħossi l-ħassa. Ħassa. Jew ntuk biċċa ħassa f'dej. Qgħod kula b'xejn, no problem. Met qed tifhmu aħwa. Mhux l-ewwel darba jiġu nies ifittxuni jgħidu li pastor għax kelli argument ma' dawk, jew argument ma' dik. Anka x'ngħidulhom irridu nqogħdu attenti. Inti rridu nagħtu rendek kont il-Alla aħwa da. Forsi dak il-lider qabel qatt ma jeskopri x'qed jien, imma Alla jeskopri. Alla jaf. Hemm xejn moħħbi qudiem il-mulej. U inti x'taħseb li iferraħ lil Alla l-iktar? Li jekk kien għal xi ħadd tettilhom aħfirlu u jitlob għalih u għamel irrikonċilja u għamilhom il-ġid, jew ara dak hekk u ara dik hekk u nimlihom iktar kontra tagħhom. Dak huwa l-Kristjaneżmu. Imma għandna ħafna minnu dan it-tip. Għalhekk xi kultant ngħid jiena ngħid kemm għad baqalu Ġesu biex jiġi? Tifhom? U jekk żbaljajt, ngħidlek join the club. Imma issa indem irranġa. Kulħadd jista' jiżbalja, ma ħadd li ma jistax jiżbalja. Jiena infatti meta xi ħadd jiġi brada jew se tgħid li żbaljat, join the club. Kulħadd żbalja. Issa x'ħan nagħmlu fuqha? Lesni nirranġaw? Lesni tiddilja magħha? That's it. Dan. Amen? Halleluja. Grazzi mulej. Ismaw kemm sabiħa l-iskrittura ħwa. Din immeditawa tal-muha bl-amment. Ħanaqraħilkom b'żi 3 verżjoni differenti. Vers 24. Aw koj intom ma tħossukom tajjeb qed inħossom hekk naqra relax illejla. Għala hekk jisu jien naf issa m'għandu x'aqsam xejn mal-Kristjaneżmu ma tinħosskom hekk isa hekk ta' xi kien ma nafx ta' Bob Marley hekk jew man. Yo. Kemm aħna relaxed hekk illejla. Hekk isu hawnhekk atmosfera ta' relaxation. Jalla, hekk wajdu hekk għandna nkun ħajdu hekk. Amen. 24, amen. Mela isimgħuni. Ħanibda naqra minn vers 23 ħa. Għandkom tiġġeddu. Taf kemm għad baqa' tal-ħin fuq dan is-suġġett? Grazzi mulej. Għandkom tiġġeddu b'tibdila spiritwali tal-fema tagħkom. U fuq din irid nifoka. U tilbsu l-bniedem il-ġdid. Ilbes il-bniedem li ġib. L-Inglis jgħidlek and put on the new man. Even if you're a woman, you have to put on a man.
Infatti vera tkun you have to put it on. Lemma. In a sense, vera nemmen għax you have to put on Christ. Ma Christ is not just a man, Christ is also the anointing. Anyway. U tilbsu l-bniedem il-ġdid maħluq hawnhekk fejn ħajbda jiġġamjar ma tamħuh. Maħluq skont Alla. Bl-Inglis sejtek, għarax nafabla mendi, għax ta' spess niddikjara fuqi. Put on the new man who in the likeness of God. Like God. Like God. Għed tibżaw tejdu, għedha fil-Bibja. Come on. Put on the new man. Not work for it. No try to achieve it. It's already in. Issa put it on. Put it, come on, put it on. Put it, it's in. Now put it on. Pure għek li għadik dik ċoċata tijaj. Mbat namlukom piruet dal-boħra. Hallelujah. Fil-kas namlu fundraising. Iktar ma namlu piruet, iktar namlu fundraising. Ismaw. Mela. Christ is in. Now put him on. Because Christ is in every Christian, in theory. But many, they're not putting him on. They're still dominated by the flesh. ħanidilkom kif eżattament bil-Inglis, fil-King James, u New King James. Put on the new man, which in the likeness of God has been created in righteousness and holiness of truth. Ilbsu il-bniedem il-ġdid. Maħluq skont Alla. Maħluq bħal Alla. Maħluq mill-istess natura tal-Alla. Imwilda mill-ġdid. Imwilda mill-spirtu tal-Alla. Fil-ġustizzja u l-dussija ħanaqralkom the Passion Translation. Waħda, New King James, iġa kwotajtilkom l-ammen. Put on the new man. Allora jena ta' spess namelek għanik, Lord, I thank you, Lord, I put on the new man, which in the likeness of God has been created in righteousness and in holiness of truth. Ara ġeja xaħġa. Moħkoma. ħanamilkom test. If you fail it, don't worry. You're in the right place to fail it and I'll pass you the test later, no problem. Are we righteous or not? Aħna sawa il-kelma bil-Malti kxejt bil-Malti. Le righteous, righteous. Fis-sewa. Are we holy? That's very wrong. No, we are already created righteous and holy. No, we are righteous and holy. It's okay. I know. Issa ħantikom frażi. Mela, kama minnkom minn intom righteous, u l-idejkom? Kama minnkom intom holy? Mux kol ħattet u l-idej? Righteous u holy intom zgur, għazzenin zgun u kol. Mela, kama minnkom intom righteous u l-idej? That's it. Righteous, thank you, brother. Right standing with God. Sal dawk li intom ħantikom mouthful, all right? U morru skruddar fuq għadil ħanidkom issa. To be righteous means to stand in the presence of God with no sense of guilt, shame, condemnation, or inferiority. That alone loses a lot of Christians. ħana ġanejda bil-Malti niprofa. Li tkun maħluq
fis-sewwa li bil-Malti ma tantx fiha, ma tantx timpressjonani. Maħluq fis-sewwa ta' ftakar il-Bibja tgħidlek righteousness is a gift, not a reward. Romans 5:17. By the gift of righteousness which we received an abundance of. Mela kulħadd jgħid righteous. Jiena fis-sewwa fi Kristu. Jiena righteous fi Kristu. Li tfisser li llum għax jien righteous fi Kristu. Kulħadd jgħidha. M'hemm l-ebda kundanna, m'hemm l-ebda inferjorità, m'hemm l-ebda mistħija u m'hemm l-ebda inferjorità. Ta' xi tfisseru inferjuri, jiġifieri minħabba r-righteousness ta' Kristu ma nħossniex inferjuri ħdejn Alla. Dik ħadef qam ħoħroġ ma' tan-nies, naf. I understand. Imma daw kollha u ma dawn huma kollha dottrini spiritwali mhux fil-ġisem. Holiness, kemm minnkom holy. Intom holy, I'm holy. Għalhekk bdew jsejħu li minnhom qudiem Saint Gordon. Patrun ta' ħalaxa. Ara mhux vera niċċajta. Ma jmurx jieħu għalih il-patrun ta' ħalaxa ver. U tal-Gudja, insomma, mela l-patrun ta' Begudja ħalaxa għal tarxinu ta' tal-Zulġija. Ma nafx, hemm xi patrun għal dawk l-erba' xi jerja fin-nofs. So mhux biċċajta, qed niċċajta hawnhekk. Anyway, mela ismawni, holy. Intom temnu l-Bibja sewwa? Mela aħna krejati righteous and holy. Imma think. If God created us, He does not create you righteous and not holy, because His nature is righteous and holy. In-natura tiegħu hija righteous u holy. Jiġifieri in-natura tiegħu hija sewwa u qaddisa. Issa diżhom f'moħħkom għax inti tgħidilna ma tantx inħossni holy ta'. Għax għadni kemm ġej minn ġlieda mal-boss u għadna kemm tajjarna l-mara u r-raġel u għadni kemm tajt daqqa ta' il-kelb u tfajtu l-barra, ma tantx inħossnu holy. Dik il-problema. Ismawni din. Holiness, ftakar meta inti twilit mill-ġdid Kristjan, inti immedjatament Alla warbek għalih instantanjament. Aħna taf li xikonna da' diffikultajt nifmu għadha l-affarijiet. Għax aħna ġejna malma u anka fil-evangelikalizmu u fil-pentekalizmu hemm ħafna reliġjon. Hemm ħafna religion. Instead of Catholic, it's Pentecostal religion, mhux xorta religion. Minflok Bible jew New Creation, Evangelical religion, mhux xorta religion tiġi. L-Bibja tgħidlek bl-aktar moċċar, mela jiena u inti mwilda minn ġdid mis-sema. Sewwa għandna d-DNA tal-Alla fina. Issa d-DNA tal-Alla hija righteous u qaddisa. Ħanejdkom xejn iktar l-Iskrittura. Number 1, aħna ġodda. Kreaturi ġodda. Maħluqa fuq ix-xbija ta' Alla u Kristu. Imwildin minn ġdid. Righteous, għadnek fajnija. Holy. In-natura tal-Alla x'inhi? Divina. Hawnhekk naf li ħafna għandhom problema jarawha, ma hemm qiegħda fil-Bibja. Number 1, in-natura tal-Alla x'inhi? Jekk jiena nwieled minn Alla, intom inwildi minn Alla ma' uliedi. L-ewwel Ġwanni kapitlu 4 vers 4. Intom inwildin minn Alla. Intom ġejjin minn Alla. Intom inwildin minn ġdid. Intom inwildin minn sema. Fis-sema hemm nub. Mela meta jiena mwielet mill-ġdid, l-ispirtu tiegħi huwa qaddis, righteous, mingħajr dnub. Qed tifhmu? Id-differenza hawnhekk fejn ħafna għandhom naqa' diffikultà biex jifhmu. Ma tista' tifhem hekk trid. Number 1, l-Ispirtu Santu għalhekk qiegħed biex jagħtik ir-rivelazzjoni. Sewwa l-Ispirtu Santu jgħin lili naraf dak kollu diġà li jien fi Kristu. Il-problema taf x'inhi hija l-Kristjaneżmu ħafna drabi jgħallem ipprova infatti ipprova sir qaddis mhux kun qaddis għax il-Bibja tgħidlek be holy, not get holy. How many of you would like me? Okay, ħanetlilek, brother Johan. Become a man. Get to be a man. Ta' men sens għalik?
You are amen. So I say to you, be amen. Xiġifieri, hemm differenza, għalhekk il-Bibja tgħidlek mhux get born again, għax kieku you'll never be. Għalhekk tgħidlek be born again. Inti born again not just an experience once in a lifetime. I am walking I'm being in the being of a born again being. I'm a born again being. Fl-ispirtu imma tbaqanna proċess tar-ruħ u tal-ġisem. Imma l-ispirtu tiegħi huwa born again being, born from above being, born from God being, born holy being, born righteous being. Fl-ispirtu. Qed tifhmuha? Naqgħod il dalikom dak li? Qed naqsamulkom naqra, I'm literally spoon feeding it to you. Amen. Vers 24 ħana oħra. Isma'w TPT, the Passion Translation. To be transformed as you am, isma'w kemm tal-bliħ di tal-bliħ. Mela be transformed as you embrace the glorious Christ within. Glorious Christ within. Let me ask you a question. Can Christ live in sin? So he can only live in something holy. Taf xem skritturi bħala di. Turrun. U naqrawa, u ma narawix. Ħanejlkom ħaġa ħwa. Waħda mit-tattiċi tax-xitani għadi. Try to do good. Try to become good. Try to become holy. Le, isman, il-Kristjaneżmu kollu min issa sakemm tasal fil-glorja tal-ġenna, mhux fuq il-glorja tas-sema fl-art, għaxak tiġaqjat, fil-glorja tal-ġenna. Il-Kristjaneżmu kollu mhux inti sa takkwista, imma x'inti sa timmanifesta. That's powerful. Il-Kristjaneżmu vera mhux inti x'ħat akkwista bl-efforts tiegħek, imma x'inti sa timmanifesta. Everything that you need to be in the spirit, you are already. By faith, you activated day after day after day. Ġurnata u raġun. Bil-fidi jiena nattiva dak li jien kolni kemm jien tiġa maddas fin-natura ta' Kristu. Għalhekk il-Bibja tgħidlek be holy, mhux try to get holy or become one day holy. No, I am holy and I'm manifesting His holiness. I am righteous and I'm manifesting His righteousness. Because I'm in Christ, għax jiena nagħmel fi Kristu, u għax Kristu jammar fija u jiena fi Kristu, u t-tnejn ma tistax isseparahom taf. Issa, il-kelma biss isseparahom, bħalma l-Ispirtu r-Ruħ, kif ħan isseparawhom? Nista' niddistingwuhom, ma tistax isseparahom. Issa meta jiena u inti twilidna minn ġdid, naf li hemm Kristu r-ras u hemm Kristu l-ġisem. Niddistingwihom, ma nistax isseparahom. Ma nistax. Għax aħna ħaġa waħda. Din hija bombastika, biblika u ħafna ma jridux jarawha. Issa, xettilkom il-maturità li dak li jindiġa fl-ispirtu inħallih jimmanifesta fir-ruħ u fil-ġisem. U hekk insir Kristjan matur. Nimatura. Għatifem? Halleluja. Ħanamilkom dell-istampa. Kamera, please. Dinnaħa. Ħanamilkom dell-istampa. Għanti ġattilkom fil-bidu ma biex jina nejnkom. Halleluja. Fil-bidu kontettilkom, aħna spiritu, għanna ruħ u nejxi f'ġisem. Meta inti titwila fid-dinja, inti spiritu mejjet, ruħ mejjet, ġisem korrott imħassar, totali. Meta titwilet minn ġdid, l-ispirtu tiegħek jisplodi il-fuq. Imma r-ruħ għadha baby. Il-feelings għadhom baby. L-emozzjonijiet għadhom baby.
il-kif taħseba għadek baby. Għalek tiġġeddet fl-ispirtu ta' ruħek. Biex ruħek tikber u tibda tagħmel il-ketchup. Mhux is-sos li nagħmlu maċ-chips u mal-burgers, imma you start catching up with the real you in Christ. Għalhekk jien għamel fil-bidu għedtilkom, who are you? Who are you? Ir-risposta tiegħi tirrifletti what I am mostly conscious of. Ir-risposta tiegħi tirrifletti dak li jien l-aktar konxju tiegħi. Jien l-iktar konxju tal-ġisem, jien l-iktar konxju tal-emozzjonijiet, jew l-iktar konxju ta' min jien fi Kristu. Bomba! U għalhekk l-iskrittura tgħidlek il-kreazzjoni x'qed tistenna li l-ħuliet Alla li tiġa huma l-ħuliet Alla, li tiġa huma qaddisa, li tiġa huma righteous, li tiġa huma għandhom spiritu ta' dominanza fuq id-demonju fuq il-ħażen, mhux fuq uħuħ u joħtor, So, jimmanifestaw! Mhux jipprovaw jakkwistaw, jimmanifestaw! Thank you, għandna waħda entużjastaw. Amen! Taf kemm hu powerful dat talim aħwa. Għalija dan huwa wieħed mill-iktar talim kruċjali fil-Kristjaneżmu. Għax imbagħad inti minflok toqgħod tagħti x-xabat lilek innifsek għax inti dnibt, tajser naftenni dak mhux jien, dak fejn ngħix. Il-veru jiena Kristjan. Bħal Kristu u tbaqgħu fi Kristu, ħaġa waħda ma' Kristu. Allura għalhekk nindem malajr għax ma rridx inħalli l-ġisem jiddominani u l-emozzjonijiet jiddominawni, għalhekk inti għandek ħafna Kristjani jaqgħu f'offens għaliex? Għax għandhom l-ispirtu, għandhom ir-ruħ għadhom karnali, fil-ġisem għadhom karnali. Jieħdu għalihom għax għadhom karnali, għax ma jaħfrux għax għadhom karnali, iqassu għax għadhom karnali, joffendu ruħhom malajr għax għadhom karnali. Jien naf ħafna dan huwa kollu aġir li jiena u inti jekk inħarsu lejn Kristu ma nistgħux inxebħuh miegħu. Qed tifhmuha? Qed tifhmuh m'għandhomx jifhmuh. Għax ġuħut minnkom qed toħdu pjaċir tisimgħu mhux qed nara Bibja f'idejkom. Għandkom bżonn dil-kelma li qed intikom tomoduha u Efesin kapitlu 4 ħanerġa' naraħilkom. And to be transformed, mela TPT, the Passion Translation. To be transformed as you embrace the glorious Christ within as your new life and live in union with Him. Tgħix f'unjoni miegħu. For God has recreated you. God has recreated you. Alla reġa' krijak mill-bidu. Twellet minn ġdid. All over again. In His perfect righteousness. Għalhekk Pawlu jgħidlek not in my righteousness, but in His righteousness. And you now belong to Him in the realm of true holiness. Mamma mia, nħossni biss għandi għamilt introduction. That's my introduction. Issa nibdew il-messaġġ. Qed tifhmu ħana jdikom daw il-punti. Il-growth, il-maturità tiegħi vera, isimgħu nisew, għax ħajkolkom tmorru d-dar u toqgħodu terġgħu tisimgħu u tarbluh. U studjaw daw l-iskritturi bil-Grik, bil-Hibru, bil-Ċiniż, bil-Ġappuniż, bl-Awċi biex tridu. Il-kabbir veru tiegħi, jiġifieri li jiena nikber my growth, qed tifhmu my growth my true growth is not in the area of my spirit, is in the area of my soul. Ja fl-area ta' suker, ruħ tiegħi. U nikber b'dan il-mod. Billi iktar insir aware, billi iktar kulħadd jgħidha, billi iktar insir aware, dak min jien verament fi Kristu. Di hemm ħafna skritturi wkoll. Għalhekk it-tieni Pietru kapitlu 1 jgħidlek you grow in grace and peace in the knowledge of, so dik preaching oħra. Imma dik mhux in the knowledge, hija in the acknowledge of.
Fil-Grik hemm il-kelma gnosis u epignosis. Gnosis knowledge. Epignosis hija acknowledge. Jiġifieri dak li tgħid l-Iskrittura ra. Morru studjaw di. Iktar ma tacknowledgeja min inti fi Kristu, iktar ma taraf u tidentifika verament int fi Kristu, sewwa inti iktar timmatura u taġixxi bħal Kristu. Amen, halleluja. Aħna tirġa' irċevejnija. Aħna issa qed nitalmu kif nattivaw praise and worship team. Persuna li huwa spiritwali huwa persuna li huwa iddominat mill-Ispirtu Santu permezz tal-Ispirtu tiegħu. Huwa ismawni persuna spiritwali li xi kultant ġieli jkun hemm aħwa jgħidu li minti pastor ma tħoss xejn. Inħoss iva. Imma meta nħoss mhux għax fl-ispirtu inħoss fil-realm tal-ġisem jew fil-realm tas-suke tar-ruħ. Qed tifhmu? Alleluja. Mike għadna hemmhekk. Qed tifhmu aħwa? Allura meta jiena qed nikber, meta jiena qed matura, kif taf Kristjan huwa matur jew le? Tidu ħanidkom waħda mill-prinċipji kif taraf Kristjan matur jew le. Dak il-Kristjan moħħkom hawn. U jekk taqbdu għadi jara ma tmorrux toqgħodu tużawha biex issawtu l-ħadd ieħor li għadu ma qabadix. Kristjan matur jimxi biss xtejt il-kelma. Biss. Issa, Kristjan matur ma jfissirx għax hu matur għax qed jifhem kollox, imma Kristjan matur huwa dak il-bniedem li fhem li din hija l-kelma t'Alla. Naqbada, nħossa u ma nħossix il-kelma t'Alla. Allura il-bniedem Kristjan matur u xogħol huwa jimmanifesta permezz tal-Ispirtu Santu u jintema kontinwament bil-kelma. L-Ispirtu tiegħek mhux qed tikber, l-Ispirtu t'Alla l-Ispirtu tiegħek diġà s-sajs ta' Kristu, qed tikber fik huwa s-suke. As-suke, ħalli ruħek tikber. Ħatikber, ħalli issa tkun iktar kun kapaċi tikkoopera mal-pjan t'Alla f'ħajtek. Tifhmu aħwa? Ħajdikom dil-frażi. Righteousness is what God does for you. Holiness is what God does through you. Xiġifieri, permezz tal-Ispirtu Santu, permezz ta' Kristu li lek għamlek righteous. Permezz tal-Ispirtu Santu għamlek holy, għalek Holy Spirit. Imma fit-twelid mill-ġdid, in-natura tiegħek diġà righteous and holy. Allura, what do I manifest? Meta jiena minn flok, per eżempju, naqa għal-ġisem, I'm manifesting His holiness. Meta nimxi bil-imħabba u ma najjarx lura, I'm manifesting not only His love, but His holiness. Dak il-bniedem ma jaqax ara tentazzjoni meta jajruħ. Dak il-bniedem ara ma jpattijiex lura, dak qed jgħix bħala bniedem maqtuħ għal Alla. Mhux id-dinja taffetwaħ, jaffetwaħ biex jgħid Alla. Qalbi. Jesus. Naħseb nagħmlu break. Go and chew. Morru għomodu. Please, għattu zaw l-arfin ta'kom biex issawtu l-xaħat. Għax mux kullħat għandu, bħalma għal Pawlu stess, mux kullħat għandu revelazzjoni. Pero d-deċizjoni ximkien dittamela li jina ħanikber u nimatura di tejda, brother tuħux għalik, sister tuħux għalik, imma dil-bibja tejda. Tużawx posts anka fuq il-Facebook biex tattakkaw l-aħwa u tweġġew tażawhomx, tagħmlu hekk. Għax imbagħad dik mhux lajja mħabba. U laqqas hija qadidesija, ħawlen, soraj. Għodu attenti. Ismawni, jiena lilkom inkellem hekk u għalhekk nikkwalifikaħ fil-bidu tal-messaġġ dan huwa għal Kristjani. Da mhux kliem la jifhmu d-dinja u laqqas ħajfmu il-Kristjan karnali jekk ma jkunx wieħed minn dawk li vera jrid jikber. Amen naħwa? Infakkarkom x'qal Pietru stess. ċertu affarijiet li kiteb Pawlu huma diffiċli biex tifhimhom. Il-Papa tal-Kattolċi qal. U sallhom il-ġurnata il-Papa tal-Kattolċi għadu ma ħafna affarijiet għadu ma jfhmux. Morru jgħidulu, l-Pastor Gordon qalek hekk.
Għadlu nta' għamjaw hu kafe. Għandu jixtiq kelma naqa. Fudni. Mux ħanajru ta'. Ma kiku jaf dak li aħna għat nitkelmu l-lejla fuqu. Jalla jkun jafu. Amen. Ejja nitolbu għahwa. Halleluja. Kulħat jgħid warajja. Missi qadis. Grazzi li jinti welitni meġdid. Fl-istess natura tijak stess. Tiġġa mamul fuq iġbija tijak min natura tijak għaddis u fis-sewa. I am created in the image of God, righteous and holy in my spirit. Għatini lajnuna tijak mulej revelazzjoni iktar minn iktar biex dak li jinti ġa fi Kristu nattivaħ u nimmanifestaħ permezz tal-arfin, il-revelazzjoni u l-Ispiritu talla jaħdem fija. Grazzi mulej tal-kelma tijak. Grazzi tal-li welitni meġdid. Grazzi ta' dan il-gwirt mux ta' din l-art, ma ta' s-sema. U li jinti ġa namel parti minnu issa stess. Amen. Halleluja. Jekk intom għandaw kolla tara fuq YouTube u Facebook, u għatta dal-messaġġ, erġaraħ, murara l-oħrajn ta' qabel, ħajajnukom, immedita l-kelma talla. Jekk inti l-lum tittasel il-Ġesu, u tibda d-duq xwird glorjus, ġbar kiet, ġġit il-mulej ġab biex iġiblek. Li ħafna minna inklusjien, ħafna drabi ninsew, ħafna drabi nwarbuħ fil-ġen. Il-mulej tina l-grazzja biex aħna neħxu f'din ir-realtà, mux biex nikbru u tikbrilna rasna kif tgħid il-Malti, imma biex aħna b'din il-ħajja nġibu glorja lil sidna fuq din l-art. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu ħejdi talba warajja, illum qaddis, grazzi ta' ibnek Ġesu, jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, jekk hawn xi ħadd minnkom tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu, minn qalbek ħejdi talba warajja sa stess, minn qalbek, illum qaddis. Grazzi tal-kelma tiegħek. Grazzi ta' ibnek Ġesu Kristu. Nemmen b'qalbi kollha li Ġesu huwa li ben tal-ħaj, li meta lija fuq is-salib, u li permess tal-mewt u l-qawmin tiegħu jien salvat. U rċivejt illum salvazzjoni kbira. Nitolbok mulej millum il-qudiem. Imlini bil-Ispiritu Santu u għatini revelazzjoni ta' dan il-ġid glorjus li l-lum irċivejt fi Kristu Ġesu. Għatini laċċu l-ġuħalik u fejn inqastek mulej aħfilli. Għallimni nħobb dak li tħobb int u għallimni nobod dak li tobod int. Nagħti glorja u tifħir f'isem Ġesu Kristu Sidi. Amen. Hallelujah. God bless you YouTube. God bless you Facebook. Narawkom nar is-sibt fis-7 ta' filgħaxija lejla hawnhekk. U l-ħadd fil-għodu fl-10. God bless you. Hallelujah. Ejna l-idejna, hallelujah. ħattu pjaċir aħwa.